F'Mejju 2023, il-Partit Nazzjonalista, grazzi għal ħidma ta' Shadow Ministers Ivan Bartolo u Tony Bezzina, kien ippreżenta Private Members Bill fil-Parlament intis unikament sabiex titnaqqas il-ħela tal-ikel u tiġi indirizzata l-isfida ta' malnutrizzjoni ta' diversi persuni fil-waqt li titqajjem kuxjenza dwar il-ħela tal-ikel. Iżda minn dan l-abbozz għaddew sentejn ta' dowmin fela taħħin u ikel. Xhur sħaħ illi fihom il-Gvern ta' qabela injora għal kollox l-appelli tal-Partit Nazzjonalista u kien biss issa li l-awtoritajiet iddeċidew li jieħdu b'serjetà tali proposta. Fil-waqt li b'mossa tal-ġubijiet il-Prim Ministru qal li kien hu nnifsu illi wassal din l-idea li nibtitlu lill-Ministru Anton Refolo posta saħħu li tali proġett joqgħod propizju għal qawl aħjar tard mill-qatt. Dan kif it-tnejn filgħodu l-Malta Food Agency nedit pjattaforma diġitali bl-isem Żomm Tarmix fuq is-sit online tarmix.gov.mt. Inizjattiva li tħalli n-negozji joffru l-ikel li jkun wasal biex jiskadi lil-laqdiet volontari. Oriġinarjament din l-idea tal-Partit Nazzjonalista kienet intiża sabiex tajn lil nies li ma jwaslux sal-aħħar tax-xahar isibu prezzijiet aħjar għal prodotti tal-ikel, kif ukoll biex jitnaqqas ċertu ammont ta' skart. Dan għaliex se jkun qed isir użu aktar għaqli tal-ikel illi effettivament ma jkunx skada. Intant, negozji li se jkunu qed jipparteċipaw f'din l-inizjattiva se jkunu qed jibbenefikaw minn tnaqqis fit-taxxa.